Il-pjanet li kanna lik sebqa l-istess. Insa t-zawġ il-Bert. Jien sejra jiexma Diego. Għadni kif irċevejt ittra mantri kuġini tiegħi ta' Siċilja. Tixtieq li tibgħat it-tfal tagħha Anna għall-btajjel. Bazzetti! Se titrova adesso sarà la fine. Troveremo modo, te lo giuro. Che tu non sapevi niente! Di che? Addio Domenico del matrimonio! Memx smienu, memx tamma, fint? Minix għan iż-żewġu, ma kosta kollox! Kifet li jinstess, jinnista t-tkellem. Għandek ebda problema finanzjarju, xek? Għandek jittieħ xi ħaġa mhux vera. Ullum jew għada l-qatt tiegħi jinkixef. Anka mingħajrek! Inti veru trid tiżewġni lili? Għandi bżonn għandna tiegħek Bert. X'inhu jiġri missierek inkwetat? Għadek taħseb li m'għandek bżonn lejn noti għaj? Inti minn daħlek! U ma jimporta nix jaħseb missieri fuq il-libsa jni ħasra. Jista' jmur il-ħabs ta' u ħanejlek ikun ħaqqu. Vuoi sapere che ho sognato ieri notte? Che sebte tornata e con lei Diego. Glalba rassa! Issaħt liek! Min jissa narċa nitla fuq il-tiħor. Femtri? Numa l-qoddim. Affarċa jkunu differenti miegħek.